Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali żvela d-dettalji tal-iskema dwar il-wirt kulturali li jinkludi 3 sejħiet speċifiċi maħsuba biex jappoġġjaw il-kultura tradizzjonali. Dan grazzi għall-investiment ta' 7 miljun euro fis-settur kreattiv u kulturali għall-2022 mill-Kunsill Malti għall-Arti. Matul din is-sena, il-fondi allokati għall-wirt kulturali jqarbu n-9 miljun euro. It-3 sejħiet jirrigwardjaw l-istandards tas-saħħa u s-sigurtà fil-fabbrika tal-logħob tan-nar, il-finanzjament artistiku għall-għaqdiet tal-armar tal-festi, għaqdiet kulturali u għaqdiet soċjali u l-għajnuna għall-każini tal-banda lokali. Dawn it-3 sejħiet huma marbuta mal-impenn tal-Gvern lejn l-appoġġ tal-kultura tradizzjonali fid-diversi forom tagħha. L-ewwel sejħa li tiffoka fuq l-istandards tas-saħħa u s-sikurezza fil-fabbrika tal-logħob tan-nar issa hija miftuħa. It-tieni sejħa li tiffoka fuq finanzjament artistiku għall-għaqdiet tal-armar tal-festi, għaqdiet kulturali u għaqdiet soċjali se tiftaħ fil-21 ta' Ġunju, filwaqt li t-tielet skema se tiftaħ matul ir-raba' kwart ta' din is-sena. Is-sejħa l-applikazzjoni għal kull skema tiftaħ online għal madwar 6 ġimgħat. Il-Ministru José Herrera enfatizza l-ħtieġa li nkomplu nappoġġjaw u nħarsu t-tradizzjoni lokali, mhux biss bħala mezz ta' preservazzjoni tal-istorja, iżda wkoll bħala ekosistema li għandha tevolvi u trawam it-talenti fil-livell lokali u nazzjonali. Hija skema immirata lejn il-volontarjat li jaħdem fis-settur kulturali. Din iskema li hija madwar 9 miljun euro torqod l-armar, ġifier dawk l-entitajiet fl-irħula tagħna li joħsib l-armar u affarijiet konnessjoni mal-festa, il-banet propja li dak ma nisuhom qatt, il-każini tal-banet u il-piroteknika. Id-direttriċi tal-fondi u l-istrateġiji tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marjan Kawki, saħqet li l-prinċipju li tiggwida dawn is-sejħiet huwa li kulħadd ikollu opportunità ugwali li jgawdi l-arti u l-kultura.